Meta fil-Bibja jgħidlek m'hemmx imħabba ola bħal meta wieħed jagħti ħajtu għal ħaddieħor, dan it-tenament hekk qed jagħmel. L-aħħar qatra ta' saħħa li għandu titi għal ħaddieħor. Allura mhux mħabba kbira dik għal nies li qasbis jaf. Hemm ħabba enormi hu. Meta kont qed ngħinu biex jagħmel l-istatut tal-fondazzjoni u l-mod tal-istruttura tagħha, anke fl-istess statut tara li qed jaħseb għal wara l-kontinwità ta' wara. Jekk jagħmel fondatur jagħmel li jara li jkun hemm amministratur jkun hemm tnejn u ħaddieħor ħalli fl-eventwalità li ma jibqax magħna ikun jista' jitkompla x-xogħol tiegħu. Silvio Xkembri huwa wieħed mill-akbar ħbieb ta' Bjorn. Qabel marat, Bjorn kien ix-xut tat-tiġ tiegħu. Jien ma tantx nibkien ma' nistqar li bkejt kemm darba tal-aħħar ħabba fih, ġifieri. Mhux faċli titkellem ma' jibsa ħafna li tara hekk. Ġifieri. Kuku tajt imqar qed tieħu tip ta' pinnola jew injection jew xi ħaġa tajt forsi għandi tama u forsi ħa taħdem fuqi forsi le imma xejn kera wisq. Meta jgħidlek ma' xejn lax nista' nagħmilek waqas nista' ntik. Vera kera hu. Għax laqgħat kieku kien marid edem b'xi ħaġa għalax tajt hemm mediċina xi ħaġa ma da xejn. Fuq li l-es Malta Bjorn ma jaqaf jaħdem. Immissa ma li bdejt il-ħaġa daqsik ħedon bla stop literalment. Għax, imni noħu gosa. Imwejt kifatlek dawk li għedma. U Bjorn irid jagħmel kollox malajr. Jekk għandna ngħinu issa, jekk għandna mudell l-event nagħmlu issa, xi ma nafx f'ħankun. Bjorn jibda jiġbor il-flus għal riċerka biex tinsab xi forma ta' kura u fejqan. U ngħid imma possibbli dal-persuna qed jagħmel dawn l-affarijiet u narajnieh hekk happy tipo meta jara inna fl-Ice Bucket Challenge u n-nies qed jgħinuh. Tara dik isa expression li iġibek taf kif. Imma affarijiet fil-ħajja li m'hemmx għalfejn kliem żejda iktar meta tarhom l-affarijiet jew meta tħosshom hija xi ħaġa ta' solidarjetà. Hawn numru immens ta' nies li għalina huwa sodisfazzjon kbir biex inkomplu nżidu awareness u nġbru fondi biex nżidu riċerka u ntajbu l-kwalità tal-ħajja ta' kull min qed isofri b'din il-marda. Aħna naħseb qegħdin nibżgħu aktar minnu fil-veritax u verament jirnexxielu jimpressjonani il-kuraġġ kbir li għandu u l-mod kif qed iħares lejha l-ħaġa. Ġifieri Dwejja m'għandix jiena tipo jiena ħafna drabi nisgħidu li kif titkellem fuq dil-ħaġa tipo bid-daħqa fuq wiċċek. Jien sinċerament, ma m'għandix dwejja, jiena kuntent immens, ġifieri. Just kultant forsi niġi xi emozjonat, imma fil-verità dwejja m'għandix jiena kuntent bil-ħajja li għext u nispera li nkompli nagħmel ħajja ferriħa kemm għalija u kemm għal dawk li jdawruni li iduru miegħi u just kontent li qed nagħmel dak li qed nagħmel u dak li qed nagħmel jista' jkun ta' ġid
u l-mewt naraħ biss mbagħad bħala żmien ta' mistrieħ u nispera li nkun għamilt il-missjoni tiegħi u mbagħad ikun nistrieħ fil-paċi, ġifieri. Bjorn jibża biss li ta' madwaru jbatu minħabba fih. Jina niddejjem kun pis fuq in-nies naf li ommi żgur li mhux se taraħ bħala pis jew min iħobbni, eċċetera. Però ovvjament l-iktar ħaġa li tinkwetani li nies oħra li għalla vorja m'għandhomx is-sitwazzjoni tiegħi xorta jħossuhom ħażin minħabba dak li għaddej jibidnu. Ġifieri nispera li eventwalment xi darba jkun jistgħu jsibu mill-paċi bqgħu mixjin bil-ħajja tagħhom b'mod tranquill għalla vorja dak li qed iħossu minħabba s-sitwazzjoni tiegħi. Bjorn jemozzjona ruħu hekk kif il-ħbieb inġabru kollha miegħu minn kull imkien. Daħlu għal dil-ħaġa jemmnu f'dak li qed nagħmel jien, jisperaw u jittamaw li forsi jiena xi darba nista' nkun aħjar għal vorja sitwazzjoni hija diffiċli li nkun aħjar u minnu l-lesti għamlu minn kollu biex jaraw li x-xewqat tiegħi jkunu eżawriti u kieku jistgħu uħud minnhom literalment jagħtu parti minn ġisimhom lili biex nkun nista' inkompli tipo b'dak li qed nagħmel. Ġifieri nirringrazzjahom immensament u napprezza kwalinkwa sforz u kwalinkwa sagrifiċċju li dak li jkun qed jagħmel miegħi. Cheers, cheers. Cheers. Ġieli jgħidlek li kieku tkun nisbaħ ħaġa li tiġrilu jekk jgħaddi kollox li ikun miraklu kbir kieku. Affarijiet li ma nistgħux intuħ aħna imma. L-immutada jena immut kontentissimu għaxin ek ferħan u feliċi bħaj nifsi ġifiri. Kontent li għamil d-deċizjoni u għalibqa għamila sa l-axħar ġurnata sa kemm ikun possibli. Ma dispeċini minn xej li għazil dal-motu. Happy ek, sinċerament, kontent li għaddi d-deċizjoni li għatnej. Da tiġġiela ta' fil-filħu.
Bjorn għanna sala li ma tistax tieqa fiċ-ċabċaplek, u naf għaliex. Għaliex inti għaddej minn dan kollu u qed taħdem minn filgħodu sa filgħaxija għal ħaddieħor. Dik is-solidarjetà fil-prattika. Sinjuri, Bjorn fil-5 ta' filgħodu ikun ġaqet jibgħat il-messaġġi, kunu ġalli li qed nikkomunikaw kif jaf Silvio, kif jafu l-bib tiegħu hawnhekk. Flok mar idur id-dinja, qed idur bib u jgħidilkom għejnuha lill-ALS. Għaliex għandkom tifhmu li l-ALS hija marda rari u allura r-riċerka fuq għax m'hemmx business ma ssirx. U Bjorn dak li qed jagħmel, issa taraw. Bjorn il-marda twaslu biex ikun paralizzat u jċaqlaq bis-sajneh. U morna anka miegħu l-università fejn qed jgħin fir-riċerka u anka kif bajneh ikun jista' jċaqla l-kompjuter narawha minn ftit ieħor. Bjorn, id-diska għax naf li hija diska favorita tagħkom kollu semmejtili inti qed tajt I will leave my mark so everyone would know I was here. Fimni, dik kienet l-idea tal-fondazzjoni li. Fil-għalmed modna me xej ta' barra minna, imma jekk kulħadd tipo bil-ħajja tiegħu ħalli xi ħaġa pożittiva warajh żgur li tkun dinja ħjar għal dak kollha ta' madwarna. Ġifier minn dis-sitwazzjoni negattiva, prova ħroġ xi ħaġa pożittiva, għandi daqsxejn ċans u nispera li nkun għamilt il-parti tiegħi minn dak il-nista. Ħanifu għal-waqfa ta' pubbliċità meta niġu lura se nkomplu nimxu ma' din l-istorja. Nintaqgħu ma' Silvana li għadha kif ftit ilu tilfet il-mama tagħha propju bl-ALS għandna wkoll persuna oħra hawnhekk li għandha l-ALS nitkellmu magħha minn hawn ftit ieħor. Nkomplu nintaqgħu mal-Bjorn. Hemm in-numri hemmhekk jekk tridu tgħinuhom, jekk tridu tgħinu lil din il-fondazzjoni tistgħu tibagħtu SMS. Da mhux programm tal-ġbir. Però qed ngħidulkom tistgħu tgħinuhom. Ntaqgħu magħkom minn hawn ftit ieħor. Huwa ġenju fil-kompjuter jagħmellek eżempju l-website li waqqaf huwa stess tal-ALS Malta waqqafha f'temp vera minimu ta' nofsija sija, jiġifieri u website professjonali ħafna kif forsi rajtuha. U persuna li tant kemm kien qalbu tajba u tant kemm hu easy biex tkun ħabib tiegħu. Li issa derbi ċar, għax kif ħarġet di, speċi anki attività tara 50 ruħ kollha ħbib ta' vera, ġifieri mhux taf kif ġew stage speċi. Kellimt lilu, l-ewwel ħaġa li qalli aħna nagħmlu reunion mill-ewwel biex ninaqdu l-kol flimkien ħalli ngawdikom iktar minn qatt qabel. Issa waqt li Bjorn kulħadd jaf il-kapaċità tiegħu fl-IT baqa' tiela jiġifieri fil-karriera tiegħu u wasal fejn wasal illum. Però hu tiela ma jara l-ħadd bien, jiġifieri mhux bida jitkessa ma jkellem il-ħadd, anzi hu tiela baqa' il-Bjorn li kulħadd jafu. U dik kienet għax meta mbagħad għaddej minn żmien ta' Mart, l-aħħar stampa li raw ta' Bjorn hija li Bjorn dejjem kien hemm ġeneruż li hemm jgħin dejjem jgħin lil-batut. U allura meta issa qiegħed f'perjodu ta' niżla sab dawk in-nies li waqt li hu tiela trattom kif mixtieq. Dik naħseb fil-każ ta' Bjorn. L-attivitajiet kulturali għal din il-ġimgħa. Il-Pink October Malta qed jorganizzaw mixja kbira biex titqajjem kuxjenza u jinġabru fondi għal kanċer tas-sider. Il-mixja se ssir nhar il-ħadd li ġej u tibda mix-xatt ta' Bormla. Biex tirreġistra trid tkun hemm fid-9 ta' filgħodu. Il-mixja se tmexxiha ċ-chairperson tal-Marigold Foundation is-Sinjura Michelle Muscat. U kull donazzjoni se tmur biex jinxtara apparat mediku biex ikompli jgħin biex jitfejjaq il-kanċer tas-sider.
The President Solidarity Gozo Fun Walk bris il-Malta Community Chest Fund. Nar il-ħadd l-1 ta' Novembru f'Għawdex, tluq fid-9 ta' filgħodu mill-Port tal-Imġar sal-Korsa ta' Xħajma. Se jkun hemm attivitajiet tal-familja kollha u se jkun hemm trasport b'xejn lura lejn it-terminal tal-Gozo Channel u kull min se jmur se jingħata t-shirt tal-okkażjoni. L-applikazzjonijiet jinkisbu mill-uffiċċju tal-Malta Community Chest Fund fir-Rabat Għawdex jew billi tibgħat email fuq mccf.gov.mt. Nar il-ħadd li ġej mis-7 ta' filgħodu l qudiem f'Bib il-Belt se jkun hemm volontira jiġbru għall missjoni ta' Malindi. Malindi huwa raħal fqir fil-Kenja li fih jgħixu eluf ta' nies f'faqar kbir, mingħajr ikel u xorb u mingħajr saqaf fuq rashom. B'inizjattiva speċjali ta' grupp ta' volontira Maltin u tal-Isqof ta' Malindi li huwa Malti wkoll, bħalissa għaddej ix-xogħol biex tittejjeb il-ħajja ta' dawn in-nies. Jekk inti trid tkun parti minn din il-missjoni, tinsiex nar il-ħadd jekk tkun dieħel Bib il-Belt ftakar fihom. U qabel ma morru għar-reklami, xi ħaġa interessanti li ma kontx taf miġjuba lilek mill-Waste Surf. Meta tixtri l-bajt għandek dejjem tpoġġih in-naħa ta' ġewwa tal-friġġ u mhux fil-biba. Peress li l-biba tal-friġġ tinfetaħ u tingħalaq ħafna drabi, it-temperatura tal-prodotti li jkunu fil-biba tinbidel il-ħin kollu. U allura il-prodotti jeħżinu malajr.
ċemplu 21249 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Nerico Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titħlu fiċ-ċans li tirbħu kull ġimgħa Hemper pasta rummo li inkludi gluten free, Hemper minant il-Conimex, voucher minant Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija minant Graham Collections, prodotti minant Butcher's Barn, prodotti Cafe Cordina, ikla minant Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, prodotti Tescoma. U fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ola kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. U kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal minant The Notebook Center ta' San Juan. Nerġgħu nilqawkom għall-programm. Bjorn qed jgħid li ħafna nies qed jitlu fil-Facebook u jikkomunikaw miegħu m'hemmx dubju. Nilqgħu magħna hawnhekk għandna sala mimlija nies illi qegħdin jaħdmu ma' Bjorn din l-ALS Challenge. Riċevejt messaġġ minn Robert Alligo, deputat tal-Parlament, u għalli missieri 23 sena ilu miet propju b'din il-marda. U allura nixtieq niddedika 500 euro lil-laqda. Ma għallix biex ngħidha, ma tngħidha biex inħeġġu in-nies ikomplu jagħtu. Il-mama u l-papa. Ma nafx jekk hux qed ngħix f'ħolma. Jew realtà kultant ngħid veru ma qed ngħaddu minn dil-ħaġa ġrat ħafna malajru. Bad ikollok tibda tneżilha u bil-mod il-mod. Mek 50 xhur inbidlet ħajjitna kompletament. Ma nafx. Ma tkunx qed tistenni qatt ma taħseb li ħatgħaddi minn xi ħaġa bħal dik. Ma sfortunatament se rridu naraw kif ħanamlu biex niġbru l-kuraġġ biex inkomplu mixin f'di triq li għandna qudiemna u mhix faċli xejn. Marija, inti waħda mill-iżjed persuni viċin ta' Bjorn bħalissa. Inti kont tafu ilu ħafna u kemm ilek tafu? 12 sena ilu. 12 sena ilu kont tafu, tajt kull kuntatt minn miegħu, u mbagħad smajt b'din ħaġa u komunikajt miegħu, ċempilt, tħalt bħal ħafna li hawnhekk, magħna u hekk. U speċi hemm rabta. Issa inti kellek di l-għażla u isek għażilt li tidħol propju fiha buġieħ kbir. Kif tħares li għadha l-ħaġa? Jiena sakemm ngawdu l-xulxin, nitkellmu, nieħdu gost, noħorġu flimkien. Nara dik il-ġurnata, li ngawdi dik il-ġurnata. Li ġej ma noqgħodx naħseb fih ħafna, nipprova. L-iktar tkun inkwetata meta ma tkunx miegħu milli meta tkun miegħu għaliex? Għax dik wis kuraġġ meta tkun miegħu jisu ma mħsib ta' xejn. Ta' nkun waħda iktar naħseb ninkwieta jisni. Tkun miegħu jimlik kuraġġ. U jagħmel il-kuraġġ lilek, mhux inti, ħbib tiegħu qallu hekk ukoll. Eżatt. Xlaqtek imma, meta kellek xlaqtek fih. Nidem determinat ħafna, intelligenti ħafna. Simpatiku. Timbarazzaħ. Le, fimni, komplimenti. Għalla jietku mux għet jemnu. Mux għet jemnu ġiġ. Li dejqun li komplimenti. Le, fimni, ovvja, kienet sorpriza sabiħa ħafna, ma immaġinajt dis-situazzjoni li l-ta' ma' persuna. Li kondividi ħafna mill-ħin liberu li kolli maħħa. Kont ħajti kienet, kont għamilt pjan tipo, mill-mardat,
Issa nagħmel hekk u hekk, nagħmel fondazzjoni, u mbagħad meta jiġi fis-stat iktar problematiku nintafa' d-dar, relax naħdem hemmhekk. Ma kellix moħħi niltaqa' ma' persuna bħal Marija u ġiet xi ħaġa hekk unexpected, però l-aspett li kienet xi ħaġa ferm pożittiva niltaqa' ma' persuna bħala li għandha ċertu valuri u rispett u imħabba li tesprimih b'ċertu mod u kienet xi ħaġa pożittiva li ma kontx nista' nabda żmien daqshekk diffiċli ta' ħajti. Ħaġa. Ok, mela. Silvio, inti meta sirt taf l-ewwel darba ma litx temmen. Bjorn bħalma jafu nħobb kollu ċajta u hekk ċajta ġifieri ċajt kull tip ta' ċajt goff u mhux goff u kemm il-darba joħroġ b'xi waħda minn tiegħu ġifieri bħalma jaf kulħadd u tipo meta bagħat li kien għadu fil-bidu sew meta kien għall-isma' ma ngħidlekx batlu fil-messaġġ jiena ngħidu hekk lura ma dawk intom u ftit żmien ilu mhux ħasin. Kienet kelli x-xar. Meta sifirna hemmhekk u hekk. Imma ma bdejtx nemmnu, ovvjament. Fil-verità nisallum ma rridx nemmen, ġifieri, ma meta tibda taqra mbagħad ċertu affarijiet, ovvjament illum il-ġurnata hija evidenti ovvja. Ma meta kien kellimni dak iż-żmien bajt sakemm imur it-testijiet kif bedejtu, m'hemm xi test li tmur tagħmlu tgħidlek għandek l-ALS, ġifieri hija xi ħaġa li teskludi l-oħrajn. Inti fil-fatt kwantant għajna rakkontajt li meta t-tifel tiegħek kellek okkażjoni u t-tifel kien ġar eżatt. Dak kien hemm attività waħda minn dawn l-attivitajiet li kienet jorganizza, futbol tournament kien, u kien ma jiflaħx it-tifel mxejta barra minn hawn kellu d-den insomma u għitlu. It-tifel tiegħek. It-tifel tiegħek. Għitlu ma nistax indum ħafna speċi ħaniġi, ġejt mort fiħdeħ u hekk. U hekk meta kien dak il-ħin għallu issa jgħaddilek speċi inti all right. Fhimtu. Jisek tara li speċi jgħidlek għax tipo mhux se jgħaddili fimt. U dik bagħad. Pero jien il-momenti tal-inqas jiena kif ta' illi nafu ħafna ma qatt ma nafu daqshekk kuntent jien il-Bjorn. Ġifieri. Qatt ma tafu daqshekk kuntent. Taqsillu. Nafu żmien meta kellu perjodi żmien korroħ u kollox, kellu perjodi żmien tajbin fis-suċċess fil-business li kienet jagħmel, kellu ħajja kienet kollu minn kollox, però qatt ma nafu kuntent daqsillu. Il-fatt li huwa pożittiv daqshekk minnha u li qed joħroġ ħafna ġid, ħseb li tara l-ammont ta' nies li rnexxielhom jiġbruhom, ħafna minnhom żgħażagħ li kulħadd għandu l-ħajja tiegħu li qed jiddedika tara sempliċement il-grupp kif nikkomunikaw flimkien timmissja sija ma tħares lejn il-messaġġ tara mit-messaġġ mill-ewwel, ġifieri l-ammont ta' enerġija li rnexxielu jiddaħħal f'daw il-grupp huwa ta' barra minn ma naħsibx li kulħadd forsi jkun qed jgħin b'xi mod imma ma naħsibx li dak li qed jagħmel tanqas jien ma naħsibx li kapaċi nagħmlu. Fil-fatt aħna għandna klip qasira ta' Amanda li hija l-mara ta' Mario l-business partner, tissemmu business partner ta' Bjorn. Ma nafx nistgħux. Naraw sa tant infakkarkom li rid illi jgħin din il-fondazzjoni jista' jibgħat SMS da vera mhux programm tal-ġbir, però qed nagħtu wkoll dan iċ-ċans lilkom biex tgħinu lil Bjorn u l-kawża tagħhom tal-ALS. Narawha. Bjorn meta sar jaf li t-tifla tiegħi kienet waslet biex titwieled, għamel 18-il siegħa straight mingħajr ma mar lura d-dar, ġol waiting area jistennija titwieled u qabel kien jaf li żgur kollox sew ma ċaqlaqx minn hemm. Dak hu Bjorn u l-qalb kbira tiegħu. Bjorn, nobbak ħafna.
Għani kwata xaħġa, mela, għamorru break, għaxet jgħamlu li sinjali morru break. U mbagħad nixtieq nitkellem imma Bjorn, ma nixtieq ukoll nitkellem ma' Silvana. Silvana l-mama tagħha, ma nafx nistgħux taraw ritratt, mietet propju bl-ALS. U kol issa qiegħda f'dil-għaqda ma' Bjorn, għax hekk Silvana. Dik il-mama ta' Silvana. Naf li kien diffiċli għalik, Silvana, li tkun magħna, però nirringrazzjawk. Ħan nitkellmu miegħek propju wara l-break. Ibqgħu magħna. Meta niftaħ fih bħalissa nara bniedem li għandu ħafna enerġija fih. Naħseb minn mindu sar jaf illi huwa diagnosed b'din il-marda, naħseb l-enerġija fih żdiedet exponentially ħafna. Naraħ vera active, I mean, he's putting all he's got into the foundation. U jipprova jikabbar dil-fondazzjoni kemm jista' jkun. Għandu kuraġġ kbir u għat jħoda very, very positive li l-ħaġa dik li nammira fiħem. ħaġa li tibqa' pressjonatu li u pozittiv, ġifieri jitkellem fuqha, issa titkellem fuq ħaddieħor. Meta jidħol għal xi ħaġa jagħmel xi ħaġa dejjem pożittiv. Tgħid li hemm jipprova awturi kemm hu persuna b'saħħtu li jibqa' jipprova u ma jistek ma twaffqu xejn jiżu. Jaf li qed imut, il-verità ġifieri qed imut, u kemm ħajkun qar minn hekk u jibqa' bniedem jitħaq jiċċajta jgħinek.
Xarabank jirringrazzja lil Paul Targi tas-set, SR Handaq Limited għaż-żebba tas-set, Gino Chairs and Tables, AgendaMolta.com, Photo City, Xaxa u t-tim tagħha bi prodotti Makeup Studio grazzi għal Beauty Plus, Hair Design, Best Team Audio, Nexus Lighting, 20's Upholstery, Mary Grace Curtain Designer, Butcher's Barn, Ben Estates, Pasta Rummo, Candy Gel, The Notebook Center, Executive Security Services, Food Saver grazzi għal VJ Salamone Marketing, Olympus Music, Energizer, Wagamama, Sako Sushi, Meli One Stop Shop, Sound Machine, Kenneth Hardware Stores, Galleria Darmanin, Darmanin Footwear, Silver Star Transport, Team Sport, Pierre & Co. fu RTK. Ġejna ħattart edha ma' Doreen mill-Wayserve u ħanduru djar ħanaraw min jirriċikla l-iskart. Nisperaw mendi li jirnexxilna insibu nies li jkunu qed jirriċiklaw l-iskart, imma l-importanti wkoll li jkunu qegħdin jagħmluha b'mod tajjeb. Issa mmorru daqsxejn alla rieda u naħżuhom ftit. Tajni qata dal-ħodu. Mela, ġejna jina u Doreen, mill-Wayserve Doreen, ġejna nċakjaw jek inti tirriċiklax l-iskart. Tirriċiklax l-iskart? Iva. Mela, l-lum għandek xi borza? Għandi xi ħaġa. Għandi xi ħaġa, nista' nurik. Ejjed. Proset, Dorian, proset. Il-ftit li għanna, suppost juża jiġu, il-soltu. Nar ta' tlieta. Nar ta' tlieta hawnhekk. Jiena qed nara affarijiet, kaxxa ta' żrabel li ma kellekx bżonna, boros, dal-fliexkun tal-ilma u xi ħaġa li qed nara tajjeb ukoll li dal-fliexkun tal-ilma ffiċtu. Kemm ma jħux spazju lilek fil-borża, kemm jekk tmur il-bring inside ħajħalli iktar spazju għal ħadd ieħor biex dak li jkun jiġi u l-bring inside imtell inqas malajr. U kif ukoll din importanti ħafna mendi wkoll li ngħiduha li meta jidħol l-iskart, meta jinġabar jidħol l-iskart ir-riċiklaġġ ta' Sant'Antnin, importanti li kemm jista' jkunu mtaqbin. Għaliex aħna mbagħad imorru ġo bejler, jiġu kompressati u hekk ma noqogħdux nieħdu biċċa xogħol oħra jintażlu mill-ħaddiema u jridu jerġgħu jgħaddu biex imorru biex jittaqbu. Dorian, għandna regala lik vera sabiħ. Talli inti tissepara l-iskart, għandna regala mill VJ Salamone Marketing, dan huwa Food Saver. Marija, ver, tajjeb. X'jagħmel dan? Jissilja. Xina kanita tista' tara x'għandi affarijiet. Da ma taħlix ikelbi, daqs 5 darbiet kieku inti jarfajtu normali. Veru. Ringrazzjak. Ilek l-arja. Surprise, ħafna. Thanks, Anti. Le, jien xejn ma naħli, Anti. M'għandekx għalfejn. Mela, qabel ma nkomplu, għanna l-mojra hawnhekk l-senjura jdenna malaj, għanna attività. Qabel xejn nixtieq ngħid li nappoġġa ħafna l-ELS u nixtieq li kulħadd jagħti donazzjonijiet tiegħu illejla. Ġejt inkellimkom fuq Pink October. Pink October kibret ħafna mis-sena l-oħra law u ma kibrix kombinazzjoni, kibret għax l-stakeholders kollha inaqdu flimkien din is-sena u qed tippruvaw nwaslu messaġġ wieħed. L-għan tal-kampanja għanna ġiex tal-kampanja u għed minnom huwa bażikament biex inwaslu l-arfin biex in-nies isiru jafu fuq il-kanċer u fuq il-kanċer tas-sider u tini wieħed ovvjament u li niġbru ammont ta' flus biex nixtru magna ġewwa l-isptar li bħalissa ma hemmx. Qed ikollna ħafna attivitajiet throughout ix-xahar kollu. Mojra ħadkellimna fuq l-attività li għandna nhar il-ħadd li ġej. Mela, nar il-ħadd kollha se niltaqgħu għall-mixja minn Bormla, Pjazza Gavino Gulija, Bormla u nimxu sal-Smart City. Nistiden il-kulħadd ikun hemm fid-9 biex jirreġistraw l-ewwel 500 persuna tingħata t-shirt b'xejn, ovvjament hemm 10 euro registration fee. Nittama li nkunu grupp kbir biex aħna l-koll niltaqgħu u nimxu flimkien hawnhekk f'dan ix-xahar ta' Ottubru u nkomplu niġbru
flus għal din il-magna. Jina nawgura lilkom għal dan il-an l-ALS, nawguralkom li tiġbru l-flus u vera nissapportja dak kollu li jattamlu. Awguri, Bjorn. Proset. Grazie. Grazie Moira. Pink October nixtieqkom li turu wkoll solidarjetà magħhom. Għaliex qed jagħmlu biċċa xogħol tajba u l-ewwel nisma' żewġ intervisti kienu vera imnalla hemm huma salvaw il-ħajjiet tan-nies. Mela, Silvana, inti il-mama tiegħek Filiz mietet bl-ALS. X'tgħidilna x'kien? Mela, kien il-bidu ta' 2012 u il-mami kull xejn toħroġ bdiet taqa'. U daqqa tikser ida, u daqqa tikser siqa, u daqqa tikser il-kustili. U fl-aħħar iddeċidiet li tmur għand it-tobba. Biex badan, imma finalment ir-riżulta li. Ir-riżulta li kellha l-ALS. Kienet taf. Kienet taf għax kienet fittex ħafna fl-internet. Kienet tħobbu l-kompjuter, kienet tagħtu il-sintomi li qed tħoss u ovvjament l-internet ħajtik minn xi ħadd għaddi. U kienet tgħidilna jistess sara, issa wasaltaw, issa wasal biex ngħaddi minn dak il-fażi. Tgħaddi dik il-fażi, issa wasal biex. Eżempju. Eżempju, l-ewwel ma bdiet saqajja, u mbagħad bdew idejja. Finalment ġiet kif qal Bjorn paralizzata kull ma ċċaqla għajnejha biss. Spiċċat la tista' titkellem, la tista' tiekol biex tiekol bil-pipe dirett tal-ġol-istonku u tiekol minn speċi ta' drip u tiċċaqlaq nikkomunikaw bl-għajnejn. Hekk spiċċat. Kienet tgħidilkom, ma kienet tkellimkom? Kienet tkellimna permezz ta' ktieb, kellha ktieb fin-nofs kellu toqba dal-ktieb u kien ikollu phrases żgħar, kienu jkunu kuluriti. Inti minnaħa qed tara ċertu phrases, inti minnaħa l-oħra qed tara l-istess. Mela hawnhekk għandek il-phrases bil-kuluri. U mbagħad ikollok il-kulur, eżempju blu, aħmar, aħdar. X'kienet qaltilkom, x'kienet li tiftakar? Lejlit, lejlit li ħallietna morna narawha jien t-tifla. U aħna ħirġin għamlet inna sinjal. U t-tifla qabdet il-ktieb, dal-ktieb, u bdiet tqalleb il-pages. U mbagħad għamlet ilha sinjal biex tieqaf ċertu page. U ħarset lej frażi. Il-frażi kienet tgħid I love you. U dik kienet l-aħħar li rajna minn għandha. U kif smajt bi Bjorn? Kif smajt bi Bjorn, ħadd ir-ruħ tejja fl-aħħar inqala xi ħadd għax li qed jagħmel Bjorn xtaqt nagħmlu, ma kontx naf minn fejn sa nibda, ma kontx naf x'għajnuna ħansir. U tlajt is-sema. Jien għalija Bjorn huwa Kristu modern għax qed jagħti ħajtu għal ħadd ieħor. M'hemmx biex nispjega. Persuna ta' dik l-età flok tmur tgawdi. Tiddedika ħajjita biex min ġej warajha, u jaf li m'hemmx tama għalih, imma min ġej warah hemm ċans u għandu tama. Jien għalija ma tistax tkun ikbar minn hekk. Fil-fatt, għandna dil-klipp li jitkellmu sħabu kemm il-ħaġa li għall-oħrajn. Di xi ħaġa li qed niċċelebraw illum aħna, għax Silvio qal qatt ma nafu daqshekk kuntent. U naħseb li Bjorn huwa daqshekk kuntent għax meta tagħti. Fil-fatt f'waħda miċ-chats li kellna għalli. Inti u Bjorn? Għalli
naf li qed immut, għalli però qatt ma ħassejtni daqshekk kuntent. U li dik vera impressjonatni. Għax qatt ma ltqajt ma' bniedem li jaf minn xiex se jgħaddi u jgħidlek qed inħossni kuntent. Għanna rawa dik-klip. Li mhux għalih, imma għal xi ħadd ieħor. U għaddej mill-istess sitwazzjoni għax faċli tgħidina b'saħħti u ħan nagħmel volontarjat u jaf li għaddej minn din il-marda u ħajjejna l-minu bħalu. Li naħseb jiena l-aktar ħaġa li speċi ta' nara fih dal-bniedem li baqa' pożittiv biex jagħmel il-foundation biex timxi iktar tjara kif jistenni l-ħadd ieħor u anke li qed jagħmel mhux għalih. Ġifieri l-awareness u l-fondi li qed niġbru huwa għal min ġej warah. Bjorn it-tir tiegħu huwa li tkun xi tkun il-kondizzjoni li jkollu sakemm ikun jista' b'xi mod jikkomunika, dan se jibqa' jikkomunika u ser jibqa' juża il-ħin tiegħu propju għal ġid tas-soċjetà ġenerali. Hemmhekk rajna il-Max is-sindku ta' taxbiex illi għadikom jagħtihom ħafna għajnuna naf u mhux qiegħed magħna xi msiefer. Il-mama tiegħek Silvana kienet qed tikkomunika bajnejha u Bjorn diġà qed tieħu xi forma ta' taħriġ u x'hekk Bjorn għal. Ifimni, hemm ċertu teknoloġija li qed nippruvaw inkomplu niżviluppaw ukoll biex meta tiġi fi stat ta' paraliżi komplut ikollok alternattiva ta' kif tista' tkompli tikkomunika mal-bqija ta' soċjetà ma ta' madwarek. Ma tkunx tista' titkellem, ma tkunx tista' tiċċaqla. Prattikament tiġi fi stat paralizzat kompletament li diffiċli tikkomunika. Hawn mezzi oħra kif semmejt Silvana tipo b'kodba, eċetera. U però dawn il-mezzi ta' teknoloġija iktar avvanzata li jtuk iktar faċilità. Aħna fil-fatt ġejna miegħek l-università fejn qed issir anke di riċerka ħa naraw daqsxejn dal-kompjuter kif taħdem. Mela kif qed naraw qegħdin nilbsu din il-kappa bħal din. U fiha għandna dawn l-electrodes huma kull huma materjal illi indaħlu ġo dawn it-toqob u bihom kull nistgħu naqbdu is-sinjal illi jidher fuq ir-ras li jiġi kkaġunat meta il-bniedem ħaddem moħħu. Veri, il-moħħ qed jikkomunika mal-kompjuter. Is-sinjal iktar għax il-wires il-ġimna hawnhekk wara s-sinjal li għandek fuq il-ras tal-persuna qiegħed jiġi maqbud mis-sistema minn dak l-amplifier hemmhekk, jiġi proċessat fil-kompjuter u bekk narfu l-intenzjoni tal-persuna, x'irid jagħmel il-persuna. L-iskop tiegħu kien proprju għal nies li ma jistgħux jużaw idejhom, jużaw saqajhom u tihom mezzi ta' komunikazzjoni. Nistgħu nurikom iktar tard ukoll l-sistema applikajniha biex tħaddem sodda. Sodda motorizzata biex inti tolli dalek, tolli saqajk pereżempju. Ġemek mor nesta fuq applikazzjoni li bniedem qiegħed sodda għandu bżonn juża sodda, ħaddem sodda, that's right anzjan li għandu bżonn xi ħadd miegħu biex joqgħod jafas l-buttuni x'afjin. Din xi ħaġa li jista' jużaw u jħaddimha. Aħna dan huwa laboratorju ta' riċerka, għalina riċerka hija kruċjali f'tax-xogħol tagħna, aħna nagħmlu l-student tagħna però nagħmluhom affarijiet illi huma bbażati fuq ir-riċerka li nagħmlu aħna. Jiena kuntent ngħid li r-riċerka tagħna hija nippubblikaw fid-dinja kollha, għandna xogħol li huwa fuq il-livell tan-nies tal-aqwa professuri fid-dinja u fejn għandna l-oqsma tagħna, għandna l-ekspertiż tagħna, ma nagħmlux kollox aħna, ma f'dak li nagħmlu xogħol li huwa fuq livell internazzjonali. Kif jista' jkun li b'nuċċali qed jikkomunika mal-kompjuter? Sewa, issa li għandna hawnhekk għandna nuċċali li qed jaqbad is-sinjali minn fuq il-ġilda tal-ras tajjeb illi korrispondu mal-moviment tal-għajnej. Inti jista' jkollok screen bħalma kulħadd ikollu bil-Windows, bil-icons kollha li tixtieq tażel inti. U tixtieq tmur tażel għajn, tiftaħ il-Word pereżempju. Issa flok bil-mouse għax forsi ma tistax, jew forsi għax ma trix ukoll. Tħares leha u tiftaħ di. Din it-teknoloġija kemm di tan-nuċċali, kemm ukoll tal-moħħ, qegħdin naħarsu wkoll li aħna biex tħaddem l-affarijiet ġo l-ambjent tiegħek. Pereżempju, tixel it-television, jew tiftaħ television, tiftaħ bib, tiftaħ tieqa,
tħaddem strumenti ta' madwarek. Bjornet ma' Silvio ma' n-nies l-oħra jikkollaboraw ukoll ma' Wilfred Kennedy fuq ir-riċerka u ħadna l-komment ukoll ta' Wilfred Kennedy naraw. Hawnhekk ma nitkellmux fuq it-trattament, hawnhekk nitkellmu għandek pazjent kif ħanamlu ħajtu aħjar dan li seħ Assisted Living Technologies. Ġifieri jekk inti qed titlef il-funzjonalità ta' idejk ta' saqajk tibqa' tuża moħħok u tista' tagħmel ħafna affarijiet. Naħseb li hawnhekk irridu nirringrazzjaw il-Bjorn li tagħna din l-opportunità li dak li ġara lilu qasmu magħna bis-saħħatek qegħdin nkabru l-arfien l-ewwel ħaġa importanti biex ikunu nafu x'inhi dil-kundizzjoni. U anke biex inkomplu nagħmlu riċerka biex inkunu nistgħu ngħinu lil min jiltaqat minna dil ħaġa. Ok, ħanieħdu ftit. Mela, li nixtieq ngħid ukoll Silvio, jiena ma' kull min intervistajna jiena u Marija li kienet il-producer tal-programm, ma' kull min intqajna kollha qalu ħaġa l-istess li kienet kif inbdilna. Il-prioritajiet inbidlu tagħkom minħabba Bjorn qed ngħid jien. Jiena kajn personalment affettwatna ħafna, ġifieri fil-ħajja tiegħi anke bix-xogħol bil-politika u ovvjament li jkollok tiltaqam ħafna sitwazzjonijiet, ġifieri tara l-affarijiet però meta mbagħad tmissek daqshekk mill-qrib. Naħseb tirrealizza kemm fil-verità l-ħajja tara fil-prijoritajiet tiegħek, naħseb il-ħajja qasira wisq li inti taħli il-ħin tiegħek forsi tiġġieled jew tiffoka fuq l-affarijiet li iktar li mhumiex importanti. U naħseb dal-eżempju huwa importanti messaġġ għal kulħadd li jisma'. Ekku fil-fatt. Nifukaw fuq dak li huwa sabiħ, ejja ngawdu l-ħajja u ejja ngħixu ħajja biex nagħmlu. Kemm nikkwitaw fuq iċ-ċuċati dik jiġifieri Bjorn li ċaqlaqni biex jgħidli propju mingħajr ma qalli, però kien qalli kwot u ktibta qalli ħalli kwota il-Bjorn meta ntqajna qalli ħlejt ħafna ħin naħseb għall-futur li issa mhux se jasal. Xi tfisser? Fimni, tikollok ħajja normali u tippjana l-futur normali, ħafna drabi nippjanaw ħafna u għal żmien forsi fit-tul, eccetera. Mingħajr ma naraw forsi nagħtu daqshekk importanza għall-affarijiet ta' dak iż-żmien. Pjanajt ħafna l-futur u anke li nirtir, eccetera, però issa sitwazzjoni ovvjament. Spiċċajt jiġifieri kellek anke l-post fejn tiddir. Fimni dejjem persuni li nara ħafna long term, eccetera, l-affarijiet u dejjem. Però ma tiġi f'sitwazzjoni bħal da ovvjament il-prioritajiet jinbidlu kompletament u tirrealizza kemm forsi ħafna drabi nkunu akkwistjoni ċertu affarijiet u dejjem ridu iktar u l-kontentizza li ikollna bl-affarijiet ma nirrealizzawx x'inhija. Ġifieri b'da żmien iktar tapprezza li għandek orrajt tara fil-futur, però trid gawdi ħafna dak li għandek u iż-żmien li qed tgħix fih. Qisu l-messaġġ huwa tox taħseb ħafna fil-futur u tinsa li qed tgħix illum. Tifimni, huwa tajjeb li tippena l-futur ovvjament, tajjeb tkun responsabbli, però ma tix tara ħafna il-qudiem. Huwa importanti li tapprezza il-mument u dak li għandek bħalissa u dik hija naħseb xi ħaġa fundamentali mill-ħajja. Ok, hawnhekk għandna lil Philip Fenek li apparti li huwa l-Viċi President tal-GRT u mhux għalhekk jagħtaw għaliex daħal ukoll f'dal-grupp, mhux hekk. Imbdilna, fil-qosor Filip. Iva, jien li ngħid blumilta kollha, Pep. Kultant ngħid naħseb iktar qed jgħin lilna milli qed ngħinu lilu. Jien il-grupp dal-aħħar sirt nafu u il-mod kif għaqadna u kif tagħna a blow to reality illi il-problemi tagħna speċi saru ħmerijiet affarijiet żgħar jinneħu minn innifsi. Minn noqgħod nargumenta fuq l-ekonomija u ma nafxiex u naħduha bi kbira taf kif. Meta nħares lej il-kuraġġ tiegħu. I mean, life is dealing with the unexpected u naħseb li Bjorn huwa eżempju klassiku ta' del ħaġa, ġifieri Mara Viljani minn fejn iġib l-enerġija tiegħu moħħu ċar, is-self-management tiegħu hija xi ħaġa impressjonanti ħafna. Peppi, rittati Iva, fil-fatt għandi donazzjoni mill-GRTU, nixtieq ngħaddiha lis-segretarju esekuttiv lill-Imran
għandi ċek ta' €200, mhux ħafna naf, imma għandna organizzazzjoni ngħixu minn fuq il-membership u bil-kappelli għandna nsellmilkom. Nirringrazzjaw kien faktru li din hija marda rari u allura xrari. Naturalment ir-riċerka ħafna drabi ssir fuq il-mart li jkunu komuni għax intek tagħmel il-pinnoli u l-affarijiet. U allura jien hekk meta qed nagħmlu dal-programm niftakar kemm tfajna bramel tal-ilma mhux hekk u kulħadd jitħawe u issa għandna realtà. Dak il-bramel kollha kienu għal persuni bħal Bjorn u bħal mama ta' il-ħaġa mhix xorta mhix daqshekk rarissima ġifieri, għaw bosta każi, fl-età tiegħi hija xi ħaġa super rari. Fl-età tiegħi hija verament wieħed kull 5 miljun. It-tip li għandi jiena u l-età tiegħi hija verament inserta biex tinżel fuq, fimni. Però fimni trid tara wkoll mill-aspett li ieħor li forsi kien hemm raġuni għalfejn ġiet fuq, allura nipprovaw noħorġu. X'raġuni? Ma jfimni raġuni. Jkun hemm 5 miljuni u tkun int. Jista' jkun hemm raġuni. Kont daqsxejn beżżu li fimni tu sejdi jiġifieri. Li waqgħet fuq ovvjament. Issa kien provajt irbaħ il-lotterija u nexxieli bil-maqlub. Ġifieri ovvjament hija xi ħaġa ferm dak, biex tiġri fuq hekk tkun daqsxejn sfortunat. Però fimni minn kull ħaġa nistgħu nestrapolaw xi ħaġa li tista' tkun pożittiva. Jien ngħid iġrad biskop. Biex ikollu kien hemm xi ħadd li jista' jagħmel xi ħaġa li jien hekk kontatlu l-bambina żellilek għax jaf li ħadd tagħmel xi ħaġa. Jien hekk ngħid. Għax ma ċejt, naf li ma tittajt xejn. Għax jien malaj titla li għodda fil-gardum, ma danx niskella, imma jiena naħseb illi għat jgħid Bjorn u għattajt il-mara. Illi kien hemm barra li kien hemm malla fis-sema. Jiena naħseb iktar nantu illi talbet għal dawn l-affarijiet. Għax tant kienet tħobbu, jiena naħseb illi tridu ħdejha. Jiena hekk kien ngħid għax ġieli naħlom fuqha tifhem. Jiena fil-fatt billejl meta noħlom nimmaġina illi ir-reġa' ġi sewwa tant moħħi rrid għax jiena għas niżilta. Għadni sar ġurnata tal-lum imma meta jidħol jiftaħ il-bib, mhux jiftaħ il-bib. Immorru niftħulu l-bib. Għax ma jiftħux. U naraħ miexja, tifhem. Imbagħad nibda nemmen. Fil-fatt jien kun f'kamartu qas immur ħdejh. Għax meta nara ħijat fuq il-computer jidejh mal-keyboard u nara dawk il-fatt t-sita jdejh, tifhem. Ma nkunx nifla jżid. Bil-banda l-oħra li qed jagħmel dawn l-attivitajiet u qed noħu pjaċir bihom, nirringrazzja il-sħabu, il-bitfajla li għajja. Illum li rrid ngħid komplejt wiġġajt ħafna għax ħadd donation kbira, ma donation ta' wġieħ tal-qalb. Illi wafquni mix-xogħol ukoll. Dik id-donation li ħadd. Mela, ħanifqu għal waqfa qasira meta niġu lura, issa se jkollna ftit l-anime hawnhekk mara se jkollna l-Mark jagħmel il-parti daqsxejn light tiegħu, mbagħad inkomplu bil-programm, u anke se nistaqsu wkoll f'momenti bħal daw Bjorn, persuna oħra li għandha l-ALS bħalissa, jaħsbu fl-eutanasja, jaħsbu li jridu jtemmu ħajjithom biex ma jgħaddux minn dik id-batija. Meta kont inqgħid ma' Bjorn l-ewwel darba, kienet jgħidli li qed jikkunsidra serjament. Ħansaqsih illum kif qed jaħsibha. Nkunu magħkom minn ftit ieħor. Infatti naħseb ħaqqu li jagħmel daqsxejn għalih iktar forsi għax għajmin qed jagħmel ħafna għal ħadd ieħor. Jiena qalli l-awareness li rrid noħloq ħatkun għal nies li ġejjin warajja. Bjorn vera u ra kemm għandu karattru sod u kemm imbagħad ifhimni fl-aħħar mill-aħħar kemm iħobb il ta' madwaru. U kemm qed jaħseb fil-futur. Nies li ġejju waraj għal-ġenerazzjoni ta' warajna u. Il-marda miftit li nafu hija dejjem tikollok biċċa.
Taf kif, allora psikologikament naħseb li tkun b'saħħtu ħafna li dan l-aħħar naħseb rajtu żied ħafna anke psikologikament u rajtu b'saħħtu jien ħanejdu hekk. U dejjem kont nammiraħ għall-affarijiet li kien jagħmel, tifhem hard working u x'nafien, imma issa li qed jagħmel issa ovvjament much more to admire for what he's doing now.
Xarabank jirringrazzja lil Paul Targi tas-set, SR Handaq Limited għaż-żeba tas-set, Gino Chairs and Tables, AgendaMolta.com, Photo City, Xaxaw tim tagħha bi prodotti Makeup Studio grazzi għal Beauty Plus, Hair Design, Best Team Audio, Nexus Lighting, 20's Upholstery, Mary Grace Curtain Designer, Butcher's Barn, Ben Estates, Pasta Rummo, Candy Gel, The Notebook Center, Executive Security Services, Food Saver, grazzi għal VJ Salamone Marketing, Olympus Music, Energizer, Wagamama, Sako Sushi, Meli One Stop Shop, Sound Machine, Kenneth Hardware Stores, Galleria Darmanin, Darmanin Footwear, Silver Star Transport, Team Sport, Pierre & Co for RTK. ċabċipa kbira lil-anime, sinjuri. Irrid ngħidilkom illi l-anime, mhux għax għandi għalfej, imma Anime Gospel Choir, kunċerti ħollem CC, nhar il-ġimgħa li ġej, is-sibt u l-ħadd matinee fit-3:30 jistgħu ifittxu il-biljetti billi titlu fil-Facebook tagħhom. Sinjuri, anime, ċabċipa, grazzi ħafna, grazzi tal-li kontu magħna, grazzi. ħafna kantanti magħrufin li qegħdin ġo choir inkredibbli. U issa, qabel inkomplu ma' Bjorn u l-istorja tiegħu għanif u ftit għal-moment dak ngħidulu Light, fejn Mark jaddilna ftit ħsibiet tiegħu, il-ħsibiet ta' Mark. Il-lejla tajba u nilqakom għal-rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Ir-rokna fejn jiena naqla l-ħsibijiet minn fuq l-istonku tiegħi u nitfaħħom fuq l-istonku tagħkom. Wara li l-ġimgħa l-oħra nedejna din ir-rokna bil-ħsieb fuq il-budget kien hemm ħafna li kummentaw u kitbu fuq Facebook u fuq YouTube. U rrid ngħidilkom li l-kummenti rajthom kollha u apprezzajthom kollha. Fosthom dal-kumment ta' dan il-baħbuh li qed niftakar fih bħalissa li kitib li Keep it up, can't wait for next program. Grazzi. Imbagħad kien hemm kummenti oħrajn li kienu, pereżempju, dak Mark jimolla wis bidlu l-suspensions. Jew xi ħadd ieħor li qal li jisni speċi ta' siġra. Jew inkella xi ħadd ieħor li kiteb meta nara lil dan ir-raġel fuq it-television inku qisni qed nara film tal-waħx. Okej, jekk ma tiddejjaqx titwaħħax, ibqa' rani kuntent int kuntent kulħadd. Jekk tieħu gost titwaħħax u trid titwaħħax, nissuġġerilek tgħaddi sa paċe fil-sibt fil-għaxija jew inkella taqra l-ktieb ta' Norman Low l-Imperium Ewropa. Imma ngħaddu għal-ħsieb tal-lum. Il-ħsieb tal-lum l-ismijiet. L-ismijiet li jagħtu il-Maltin. Bħal dar raġel li semma d-dar tiegħu ISIS. Dak huwa ritratt ta' vera, dak mhuwiex ritratt editjat u dik hija d-dar li teżisti Malta. Issa,
tippanikjawx. Jista' jkun illi dik id-dar hija msemmija għall-imbit ISIS pereżempju li huwa imbit Malti, jew kellha li msemmija għall-Alla Isis li fil-mitoloġija Eġizzjana hija l-Alla tas-sema u tan-natura. Jew ngħidu li f'din id-dar jitoqgħod il-koppja li jisimha Isabel u Iżward pereżempju, u qabdu nofs l-isem tagħha u nofs l-isem tiegħu u waqduhom flimkien biex jagħmlu l-isem tad-dar. Ejja flimkien għal-moment nieqfu nikkonvinċu ruħna li waħda minn dawn it-tliet raġunijiet hija raġuni għall-isem ta' dik id-dar għax jekk mhux hekk ma rridx nimmaġna x'hemm wara l-bieb ta' dik id-dar. Il-puntu li meta nesperimentaw bl-ismijiet jista' jkun li l-esperimenti imorru ħażin. Jista' jkun li dan l-esperiment huwa wieħed minn dawk l-esperimenti li marru ħażin. L-unika esperiment li naf li mar qar minn dan l-esperiment huwa dan l-esperiment. Fejn hu dak li qal li għandi xahar jisis ġra. Issa qed joġobkom ix-xahar bin-nokli vera, issa qed joġobkom. Insomma, illum ħafna smijiet li nagħtu li djar mhux problema jekk ikunu strambi għax jgħaddu, però ħafna smijiet strambi nagħtuhom ukoll it-tfal u hemmhekk il-ħaġa tiġi ftit aktar katastrofika. Għaddejna minn fażi f'Malta fejn konna nagħtu smijiet strambi ħafna lit tfal, imissa dik qisha qed tinbidel u qed isiru nvoga l-ismijiet bil-Malti bħal Gianni, Ċikku, Gerita, Tina, Salvino, Pawlu. Ma nistax nifhem minn fejn ġejja din għax safenna fien dal-ismijiet konna noboduhom sempliċiment għax kienu l-ismijiet kollha tan-nies fid-denfil. Kien hemm raġel wieħed li toġbu l-idea u semma lilu nnifsu Peppi imma l-bqija ħadd ma rid jaf bl-ismijiet bil-Malti. Issa reġgħet isa qed issir invoga. Imma hemm problema għaliex aħna skoprejna li f'Malta ma tistax issemmi lit-tifel jew tifla tiegħek isem bil-Malti. Mhux għaliex għandu konnotazzjonijiet sesswali jew għax se jkun bulid l-iskola. F'Malta ma tistax issemmi lil baby tiegħek isem bil-Malti għaliex l-Uffiċċju tal-Insinwa ir-Reġistru Pubbliku m'għandux fonts tal-Malti fil-kompjuter. 4 snin ilu fi Black Antonieri kienet ġid din il-kopja li qalet li weldu tifel pruvaw semmaw Gianluigi u xemmarru l-Insinwa ma ħallewhomx. Mort biex nirreġistraħ u għalt li Gianluigi nistax tagħmlu bit-tikka tal-għalfejn. Għalt li għax font Malti m'għandniex, traħi mhux se niffirma karti. Jekk it-tifel mhux se jkun imnissel Gianluigi bit-tikkek. Intanti kikonna aktar żviluppi dwar din l-istorja nadwarkom anke fil-programmi li jmiss. Dawk li żviluppi ħanatuhomkom illum, dak it-tifel illum għandu 4 snin u dik il-problema għadha ma solvitx sal-lum. Din hija telefonata li għamilna aħna ftit jiem. Merħba, u grazzi tal-li ċempilt ir-Reġistru Pubbliku. Welcome, and thank you for calling the Public Registry Department. Hello, good morning. Good morning. Qed inċempel għaliex għadha kemm kellna baby. U nixtieq nsemmu isem bil-Malti. U ma nafx hekk hux possibbli. Jien nixtieq il-marada ma qablitx ma jien nixtieq Ġużi. Issa, it-tikek m'għandniex għad. Jiġifieri l-ġi bit-tikka tal-bit-tikka li ċaxa maqtuha. Sew, jiġifieri ma nkunx nista' nsemmih Ġużi? Lilek tista' semmih. Sewa. Imma il-ġi tiġi mingħajr tikka. Jiġifieri l-ġeb bla tikka u ż-żeb bla tikka. Bla tikka. Ma mbagħad forsi jkun bulid l-iskola x'imbagħad jibdew jgħidulu Guzzi. Naqra. Imma nista' nsemmih Ġużi mingħajr it-tikek hu? U fuq l-ID card u l-passaport kif ikun jidher? Jidher mingħajr it-tikek? Ok, ħanamlu ħaġa ċara għal dawk li jħobbu jaqgħu l-ajjiet. Jien ma kellix baby. Alright, jien ma kellix baby u dak li qegħdin taraw bħalissa mhuwiex il-baby tiegħi dak huwa jien meta kont baby. Il-puntu illi f'Malta ma tistax issemmi li t-tifel jew tifla tiegħek bismijiet li fihom il-ħera sa maqtuha il-ġe, iċ-ċe jew iż-że bit-tikka. U din hija redikola. Jien ma nafx min responsabbli tagħha, però xi ħadd huwa responsabbli u minnu responsabbli huwa ċe bit-tikka. Għalkemm laqas jista' jkun ċe bit-tikka f'dal każ irid ikun ċe mingħajr it-tikka għax il-fond tagħha m'għandux. Issa ftit ġimgħat ilu newsbook.com.mt għamlu investigazzjoni fuq dan l-istess suġġett u kitbu l-Uffiċċju tar-Reġistru Pubbliku u qalulhom staqsewhom jekk mhux qed jagħmlu xi ħaġa biex isolvu din il-problema. U fir-risposta l-Uffiċċju tar-Reġistru Pubbliku qalulhom hekk. Ix-xogħol sabiex tiġi maħluqa sistema kompletament ġdida issa beda, però dak kollu jieħu l-ħin, riżorsi u fondi. U għalkemm nixtiequ li sistema ġdida mill-aktar fis tibda, nistgħu ngħidu li sistema ġdida se tiġi mnedija fl-2017. Ix-xogħol beda
Imma fadallu sentejn biex jitlesta, ġifieri proġett ta' sentejn għal 4 itri. ħanamel xaġa ċara. Jiena fis-sentejn li jmiss m'għandi l-ebda ħsieb li kolli tfal, u allura din ħaġa li ħanamel issa żgur m'għandi l-ebda interess personali li nagħmilha. Imma ma niflaħx narakom dbatu u rrid insolvilkom issa l-lejla dil-problema. Biex fuq il-kompjuter ikollok il-ħera sa maqtuha, il-ġe, iċ-ċe u ż-żeb it-tikka kull ma tittamelu trid tmur start. Fil-kaxxa tikteb language input, f'dik il-kaxxa li titlaqlek tażel change keyboard, imbagħad tażel il-lingwa tal-Malti mill-ħafna lingwi li hemm minn madwar id-dinja kollha, tażel keyboard tal-Malti u boom għandek il-Malti fuq il-kompjuter. U jekk m'intix ċert isfel taħt hemm buttuna żgħira bil-kelma IN biex li jfisser li għandek il-lingwa il-keyboard tal-Ingliż u buttuna żgħira ML li jfisser għandek il-keyboard tal-Malti. Lesta, solvejtilkom problema ta' sentejn f'żewġ sekondi. Morru u għamlu tfal għax li kien għalija minn għada l-qudiem tistgħu tibdew issemmuhom bil-Malti. Grazzi, il-lejl tajjeb, aktar sibiet mill-istonku tiegħi għall-istonku tagħkom il-ġimgħa d-dieħla. Illum saret moda ġdida, dik tal-ismijiet Maltin, min kien Joe, illum sar Peppi u Augusto sar Wistin. Biss jekk bħali jismek ċensu, jew tixtieq li jismek ċikka, għall-insinwa din problema għax m'għandhomx iċċebit tikka. Xaraban, owejo, owejo, xaraban, owejo, owejo, xaraban, owejo, owejo, xaraban, owejo, owejo. ħafna mill-affarijiet inbidlu għax tipo u stess ġi quddiemi u għalli jismani għalli filli għandek dik il-prioritajiet kollha, filli għandek skop f'ħajtek, filli trid tlest id-dar, filli trid forsi tfaddal dera taħt rasek biex forsi tasal iktar għal qudiem. Filli f'salt issa ġejt f'pożizzjoni fejn kull ħaġa li ħdimt għaliha u kull ħaġa li kont qed naspira liha issa m'għandix sens. Għax issa kull m'għandi tipo sentejn, jiġifieri. Kull ġurnata li tgħaddi nkollu moħħini fiha, ġifieri, talment nitkellmu fuq Facebook, fil-għodu ngħidu bonġu, anka mort Lourdes xi ġimgħa ilu, hekk sibt fih u tlab talih ħafna. Morna ġurnata ġo fan park kbir, water park. Kien hemm slides kemm trid u kollha nieħdu pjaċir nużawha, ma fil-verità kull ma minna waħda għax rajni ħibaqati anke biex jitla l-ewwel waħda li kienet ġosta sul ħaroli u waqafna hemmhekk biex kemm jista' jkun nkomplu normali minn ma jbati.
ċemplu 2-249-200 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Nerico Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titħlu fiċ-ċans li tirpu kull ġimgħa Hemper pasta rummo li inkludi gluten free, Hemper minant il-Conimex, voucher minant Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija minant Graham Collections, prodotti minant Butcher's Barn, prodotti Cafe Cordina, ikla minant Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, prodotti Tescoma. U fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ola kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. U kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal minant The Notebook Center ta' San Juan. Mela, waqt dan il-programm xtaqna niftħu diskussjoni li se tkompli fi programm sħiħ li nagħmlu dwar l-eutanasja. Ma għandna lil Joe u lil mara tiegħu Marlin. Joe inti ukoll ġejt diagnosed bl-ALS u ċempiltinna meta rajt ir-riklam tiġi fil-programm għax tittajt xi ħaġa importanti. X'inhi di xi ħaġa importanti? Għax meta sirt naf l-iktar ħaġa li nkwetatni li ma rridx nispiċċa f'dik is-sitwazzjoni, ġifieri li tiġi paralizzat kif spjegajtu sew intom. U li xtaqt li tidħol hawn Malta l-eutanasja, ġifieri biex ma nispiċċax hekk. Jien mhux ħankun kontra min ma jridx jagħmilha, ma jagħmilix min jagħmilha, ma jien żgur ma rridx ngħix hekk. Jiġifieri għalhekk ġejt hawn. Żgur mhux biex in-nies biex forsi nagħmel pressure tidħol dik il-liġi. Marlin, inti kif tħares lejha di li qed jitlob? Ifhem, jiena naqbel mal-eutanasja ma nixtieqx naslu għaliha, però jekk tara bniedem batut u tara fajnejh qisu qed jitolbok bil-ħnina biex itemm ħajtu u jiena ma nista' nagħmel xejn għalih. Vera li jiena jekk irid inkun egoista ngħidlu le. Għax irid ingawdik iżjed, imbagħad inkun egoista u naħseb fija nnifsi u mhux fih. Timmaġina xi ħadd jitolbok biħnina bajnejh biex teħilsu minn dak il-martirju. U ma tistax tikkuntentax. Ok, għanna li Rowland hawnhekk li sidinnieh se jkun magħna fil-programm li nagħmlu dwar l-eutanasja ma għal ftit minuti. Ir-reazzjoni tiegħek għal li qed tisma'. Inti ma taqbilx. Le ma naqbilx. Raġuni hija waħda ġifieri jew insomma hemm ħafna raġunijiet, propjament iktar waħda li għandha relevanza lija hija li kull bniedem għandu valur. Huwa valur fis-sens daqskemm ġewla m'għandix valur, allura inti meta qed tagħżel dik it-triq qed ixxejjen ilek innifsek, qed ixxejjen il-valur tiegħek f'din id-dinja u qed ixxejjen il-ġid li ħadd ieħor jista' jagħmel miegħek u inti li tista' tagħmel ħadd ieħor kif qed jagħmel Bjorn illum magħna. Ġifieri ma naqbel xejn magħha dik il-linja, ovvjament jien m'iniex qiegħed fiha bħalma qiegħed inti, ġifieri ma nistax nitkellem, m'għandix ħadd li għaddem il-familja dal-affarijiet. Però nħossa ħafna. Parti ovvjament hemm l-argument reliġjuż. Fil-minuti għadna f'di diskussjoni. Qed niftħu għad id-diskussjoni aħna. Nixtiequ nies li għaddejjin mis sitwazzjoni bħal din jaqblu ma jaqblux biex jiċemplu u jkunu bħal Bjorn, ġifieri nixtieq issa iżmien li għandi ngawdih u ġifieri nibqa' ngħix normali. Jien sempliċiment ma rridx nispiċċa f'dik is-sitwazzjoni li biex tiekol irid titmak xi ħadd, biex tinħassar irid jaħslek xi ħadd. Ġifieri u jien inti tista' tifhimha kif trid, jekk inti qed tgħid ma tixtieqx ma taqbilx magħha li ssir eutanasja, inti sempliċement jekk imbilli jkun hemm il-liġi ma tidħolx fija, ma tagħżilix li ssir eutanasja fuqek. M'għandux ikun għażla dak li qed ngħidu, m'għandux. Le, mhux qed ngħid kara. Fl-Indja hemm Kalkata hemm id-dar tal-mewta ta' Madre Teresa. U di xogħla huwa litteralment tixbor nies li qed imutu fl-aħħar minuta. Id-dinjità tal-bniedem hija li fil-mument tal-mewt tiegħu qiegħed maħbub qalb oċċa nies li qed jieħdu ħsiebu li ma jimpurtax li qed jieħdu ħsiebu. U dak hija inti li qed tħoss li forsi tkun ta' pejs ta' dwek il-ħadd ieħor ma ħadd ieħor essaġġ dik il-ħaġa jiflaħa miegħek għax iħobbok. Ma mhix dik biss ta'. Ma nistax inti qed tħares lejn li jieħdu ħsiebek biss. Inti jekk jiena personali
xi tittejx tagħmel f'dik is-sitwazzjoni illi ma tista' tagħmel xejn. Apparti li sallab in-nies ta' miegħek, inti ma tistax tagħmel xejn. Jiġifieri dak x'gostu. Tant fija dwejja il-ħajja. Żgur ma rridx ngħix hekk jien, jiġifieri għall-inqas sakemm nistangaw di okej. Imma mhux inżid dik id-dwejjaq magħha. Ok, mela ħan waqqaf dil-biċċa din għaliex għandna telefonata mingħand Dr. Rose Gallia li hija psikologa. Rose, nirringrazzjawk li naqgħod magħna. Għandna diġà stidinnik għall-programm sieħ li se nagħmlu. Rose, qed tismana? Iva, qed tismani? Jiena wkoll imħawwad fuq di tal-awtalazja personali, ġifieri għandi ħafna pożizzjonijiet, imma fuq di mħawwad. U mħawwad għax nibda ngħid jekk xi ħadd jgħid li jrid jagħmilha. U mbagħad meta jiġi f'dak l-istat, kif se nkunu nafu li vera għadu jrid jagħmilha? Dik tikkonfondini. Inti kif tarajek mill-lat psikoloġiku? U Pep mhux inti biss imħawwad, jekk nistaqsu ħafna nies ħajdulek l-istess għax hija xafra li taqta' miż-żewġ naħat. Meta inti qed nitkellmu fuq l-eutanazja, dal-mument qed nisma' lil dak is-sinjur qed jgħid illi hu ma jixtieqx ikun ta' pis fuq ħadd ieħor, ma jixtieqx illi jispiċċa li xi ħadd qed jitimgħu. Imma fl-istess ħin aħna meta qed naraw bħalissa inti trid tkun ċert il-każ psikoloġikament jekk hux imċajpar id-deċiżjoni tal-eutanazja minn affarijiet oħra. Xiġifieri, jekk jiena ħanieħu imrat u qed ngħid jien irrid illi ikolli dritt tal-eutanazja. Imma jien biex ikolli dritt tal-eutanazja, irrid inkun ċerta illi id-deċiżjoni għall-inqas ejja ngħidu qiegħda bil-liġi u għall-inqas id-deċiżjoni tiegħi mhix imċajpra minn ħafna affarijiet. Hemm ħafna aspetti li jistgħu iċajpru id-deċiżjoni tiegħi, waħda minnhom hija depressjoni, ansjetà, adjustment disorder, hemm diversi oħrajn li forsi l-qudiem ikollna ċans li nitkellmu fuqhom. Ok, Rose, se jkolli ngħidlek tikkonkludi għax imbagħad aħna li se nagħmlu kif taf, se nagħmlu programm qed inħeġġu n-nies anke li għandhom din l-esperjenza biex jiġu jkollna l-ġew magħna hawnhekk u tkunu anke tistgħu tiddiskutuha flimkien. Mela. Waħda tal-aħħar li noqogħdu attenti hija illi iktar ma nużaw il-lingwaġġ eutanazja tidħol. Jista' jkun lil dak li jkun qed ngħidulu isma' jekk int marit, waħda mill-affarijiet li trid tagħmel huwa li tittieħu d-deċiżjoni li tagħżel dik it-triq. Ġifieri anke l-lingwaġġ iridu noqogħdu attenti. Ġifieri il-qudiem forsi nilħqu nitkellmu aktar fuq. Nirringrazzjaw Rose nafu li qiegħed Rose mara ta' Mario Gallia u llum kellu l-lunch tal-ktieb iċċirasa li se nagħmlu xi ħaġa dwaru. Grazzi. Bjorn, inti l-ewwel darba li ntqajt miegħek ukoll kont qed issemmi għadi tal-eutanazja. Fimni, kont nara il-professur Stephen Hawking, f'dak l-istat li kif ħafna jafu minnu għal-professur Stephen Hawking, huwa stat tal-biża, tipo ma trid tara l-ebda persuna, f'dak l-istat, ġifieri ovvjament hija xi ħaġa diffikultuża. U ovvjament kont naħseb li jekk niġi f'dak l-istat li qatt ma immaġinajt li tista' tiġi dik il-ħaġa m'hemmx sens għalfejn tgħix possibilment għax hija sitwazzjoni vera diffiċli. Però mill-istess persuna wkoll tallimt li meta jkollok skop sens għal-ħajja tiegħek tipo anke f'dak l-istat tista' tagħmel xi ħaġa, tista' tagħmel xi ħaġa tkun pożittiva lavorjat hemmhekk. Min naħa l-oħra xorta nemmen li kull persuna eventwalment għandu jkun liberu li jagħmel id-deċiżjoni tiegħu u jekk jiena nixtieq inkompli ngħix u li jiena determinat li ngħix u anke f'dak l-istat lest li rrid nagħmel xi ħaġa b'ħajti, xorta persuni li forsi huma f'dik is-sitwazzjoni diffiċli għandhom ikollhom eventwalment id-dritt li jiddeċidu huma u mhux jiena tipo x'jagħmlu b'ħajjithom. Ok, jiena ningrazzjak ġewna fi se terġa' tkun magħna meta niddiskutuha aktar fil-fond. Ħanifqu għal Mark, nieħdu bla kantonieri niġu lura, nisimgħu l-aħħar messaġġ ta' Bjorn, aħna nibqgħu nħeġġukom biex tgħinu l-ALS Malta, tiġa ċemplu diversi nies, ningrazzjawkom. Fidejk Mark. Fi Bla Kantonieri llum nixtieq nlaqgħukom mal-istorja ta' Sem.
Sem ċempel l-uffiċċju tagħna u għallilna li saret miegħu inġustizzja xi xhur ilu. Sem għandu diabete u bħal kull persuna oħra bid-diabete jibgħati minn feriti f'saqajh li jekk ma jgħux ħsiebhom jistgħu jiggravaw, jinfettaw ruhom u eventwalment ikollhom joqtowlu biċċa minn siequ jew siequ sħiħa. Infatti, sem għalilna li ġara kien li kien hemm strajk tal-linja f'ġurnata f'Mejju li għadda fejn hu kellu bżonn imur Mater Dei għal xi appuntamenti biex jiċċekkjawlu dawn il-feriti ta' saqajh. L-inċident ġara dakinhar u Sem stess jirrakkontalna x'ġara. Kienet dik il-ġurnata tal-istrajk, ħriġt fis-6:30 ta' filgħodu għax kelli 3 appuntamenti l-isptar biex nilħaq tal-linja. U isu xi 7:20 kont qiegħed fuq l-stage. Ġiet l-ewwel waħda xi 7:15 jekk min issejjer żball u qabel tlajt saqsejta fiex inħajqfu dolodu. Għalt li suppost bejt 8 u 11 u l-4 u 7 tajb nilħaq. Tlajt, waqfet kienet il-rotta 31 minn Buġibba, badna triq għall-isptar u kif wasanna il-mosta kol minn beda jitla bdiet tajglu inkun fejn kun fit-8 nibqa' diħla l-belt ma nieqaf imkien. Jiena għatlil li mdi ma għaltix kieku ma konċ nitla, għax taf li ħaneħer fit traffiku. Somma tlajna, għaddejna il-mosta, għaw tlajna li jennaxxar, u ħinna wara knisja bit-traffiku, u fit-min għadna wara knisja tal-naxxar, jina ħana saltart. Badna nizlin nizlali klin, u kif donna biex nġu għal-bypass ta' Birkikara, niftakar kien hemm xi nies fuq l-istage biex jitilgħu, u għabda xejrilhom għaltulhom mussa nieqaf. Jiena fil-front qomt irrabjat, inkellema tila hawnhekk għandek ħafna nies għall-isptar u għatet tigor għattel għandek mara bil-prem, għattel għandek xi sorjiet. Tila jien partially blind għandi ferita f'saqajja, għattel hawnhekk huwa territorju ġdid għalija tila ma tistax waqqafni hawnhekk lili. U qalt li dik kienet id-direttiva tal-Union. Għattila allura s-salm qalt li jo tinżlu għaw, jo tibqaw deħlin il-belt, kiku bqaj deħl il-belt kont nitaf l-appuntamenti kollha u jien biex jarawni l-isptar. Dejjem għandi 6 xhur, 8 xhur bej appuntamenti ieħor. U kelli ninżel hemmhekk. Ekku infatti Sem u flimkien ma' u jgħid xi 12 il-pazjenti ieħor kellhom jinżlu hemmhekk f'nofs ta' triq laqqas fuq stage u jimxu wasal l-isptar. U għandu problema biex jara anke minħabba d-diabete u allura kien diffiċli ħafna għalih. Kien hemm pazjenti laqqas biss kienu jafu fejn hu l-isptar, ma kienux jafu jaslu u damu mexxin xi kważi sija. Sem għalilna li daħal l-isptar kellu saqajh miftuħa ħafna, feriti kbar u kif raħ il-podoloġista li jieħodlu ħsieb saqajh għallu hawnhekk x'għamilt. U l-kelma li uża qallu għandek saqa eksploduta. U ħana infatti kellimna l-podoloġista u konfermajna anke dan li meta daħal l-isptar Sem kellu saqajh fi stat ħażin ħafna. Fatti aħna kellimna li General Workers Union staqsejnihom batnilhom, staqsejnihom x'kienet id-direttiva ta' dakinhar. Għalulna li d-direttiva kienet tgħid li se jkun hemm waqfin mit-8 sa 11 ta' filgħodu u li xufiera li segwew mad direttiva avżaw lil passiġġieri li kienu jistgħu jitwaqfu fuq l-istage li jmissew nkella jittieħdu l-belt skont il-ħtieġa. Allura skont il-General Workers Union il-passiġġieri kollha kellhom għall-inqas jitwaqfu fuq stage. U aktar tard fis-sajf Sem iggravatlu l-ferita u kellhom joqtowlu biċċa sew minn saqajh. B'mod li qas jista' jimxi, b'mod li ma jistax jagħmel l-aktar affarijiet qas jista' joħroġ mid-dar. U l-appell ta' Sem huwa dan. Jiena nagħlaq biex nappella li l-sitwazzjoni ġrat lili ma tarġax issir għax il-mixja li ħadd ma kienitx il-ferita kienet hemmhekk, minix ngħid li ma kellix, il-ferita ġrat b'konsegwenza li kelli nimxi dak il-mixi kollu f'dik is-sħana li ma jniċ. Ġifieri li ġara li ma jġi ħadd ieħor. Fl-aħħar nett nixtieq nirringrazzja lil Prof Skassar u lit-tim tiegħu għax għalija sissa salva li saqajja, sissa għax jiena xorta qatt nista' jekk ma noqgħodx attent xorta nista' nitlef saqajja. L-Dr. Said u l-konsulenti tiegħu u t-tim tiegħu, lill-Dr. Grima u t-tim tiegħu, lin-nurses kollha tal-S3 li vera huwa staff tal-ġen, vera nis dedikati u jgħinu l-kuħat, speċjalment Geraldine u Silvia, l-podologista David Mela li huwa wkoll parti, issa sar parti minn ħajti fuq saqajja, li salva li saqajja wkoll għax isu l-mekkanik tiegħi. In-nies ta' TVU
li jarawni kull 15 biex inatfu li saqajja, nirringrazzjahom ħafna. Il-Lalan mill-isptar, il-Davinja mill-isptar. U għandi ħabib tiegħi Awra li huwa daqsxejn publicity xejn mhux se nsemmi ismu, nirringrazzjak minn qalbi ta' kollu xi tagħmel miegħi, napprezza li tagħmel miegħi, naf li meta tkun tista' tgħinni. U l-ispiżjara u l-istaff tal-lokal tiegħi li dal-aħħar ġimagħtej għajnuni f'ħafna affarijiet, nirringrazzjahom kollha minn qalbi. Grazzi. Mela aħna nirringrazzjaw li l-agendamalta.com, Passarummo, Kendiger, Neriku Caterer u Toyland tal-għajnuna li tagħna illum u anka f'diversi programmi. Għandna kumment minant wieħed mill-tal-ALS ħabib tiegħu għajdilna xi tgħidilna malaj. Le xej, bażikament Bjorn jiena nixtieq ngħidlek minn fuq sħabi tal-ALS Malta, nixtieqlek a very big happy birthday. Tajjeb, ngħidu li Bjorn da żminijiet kellu l-birthday u aħna qed nażlu li niċċelebraw il-birthday tiegħu miegħu hawnhekk u kumbja. Hawnhekk ukoll għandna rigal għalik li għandek bżonn. Waħda bħala għandna rigal minn għand il-Crosscraft, il-ġumser, il-iriet, għadintulu bħala sorpriża. Grazzi lill-Crosscraft. Naqtaw il-kejk? Mela, għandna il-kejk. ċabċipa lil-Bjorn, sinjuri! Il-persuna li qed juri solidarjetà. Happy birthday! Grazie a Ġuvni li minn meta tqajt miegħu l-ewwel darba ma waqaftx naħseb fih. Ġuvni li minkejja li huwa marit serjament qed jaħdem bla nifs għal ħaddieħor. Ġuvni li l-kuraġġ tiegħu Ġuvni li l-kuraġġ tiegħu jittieħed. Sinjuri, b'pjaċir nilqa' fostna lil Bjorn. Nilqgħu magħna wkoll il-ħbieb ta' Bjorn. Dawn huma sinjuri il-ħbieb ta' Bjorn huma wkoll il-persuni li iffurmaw madwaru biex issa għandna l-ALS Malta. Għandna l-ALS Malta. Dan mhuwiex
Dan mhuwiex program tal-ġbir, imma jekk intom tidu tgħinu lil Bjorn u lil din il-kawża għandna n-numri tal-SMS tistgħu ċċemplu u tagħmlu donazzjoni. Din hija marda rari. Fil-każ ta' Bjorn, il-każ ta' Bjorn li għad ħdejja hawnhekk, il-marda tattakka wieħed minn kull 5 miljuni. Allura x'jiġri? M'hemmx riċerka biżżejjed. Għaliex ovvjament hemm ftit. U allura aħna neħeġġukom biex nissapportjaw dil ħaġa li qed jagħmel Bjorn. Mhux għalih huwa tard, imma l dawk li ġejjin warajh. Araw sinjuri x'solidarjetà. Grazzi Bjorn u nistiednek biex toqgħod bil-qiegħda hawnhekk. Bjorn bħalma jafu nħobb jien kollu jiċċajta u hekk iċċajta ġifieri ċajt kull tip ta' ċajt goff u mhux goff u kemm il-darba joħroġ b'xi waħda minn tiegħu ġifieri bħalma jaf kulħadd u tipo meta bagħat li kien għadu fil-bidu sew meta kien għall-isma' ma ngħidlekx batlu fil-messaġġ jiena ngħidu hekk lura ma dawk intom u ftit żmien ilu mhux ħasin. Kienet kelli x-xara. Meta sifirna hemmhekk u hekk. Imma ma bdejtx nemmnu, ovvjament. Fil-verità nisallum ma rridx nemmen, ġifieri, ma meta tibda taqra mbagħad ċertu affarijiet, ovvjament illum il-ġurnata hija evidenti ovvja. Ma meta kien kellimni dak iż-żmien bajt sakemm imur it-testijiet kif bedejtu, m'hemm xi test li tmur tagħmlu tgħidlek għandek l-ALS, ġifieri hija xi ħaġa li teskludi l-oħrajn. Inti fil-fatt kont għajna rakkontajt li meta t-tifel tiegħek kellek okkażjoni u t-tifel x'kien ġar eżatt. Dak kien hemm attività waħda minn dawn l-attivitajiet li kienet jorganizza, football tournament kien u kien ma jiflaħx it-tifel xejta barra minn hawn kellu d-den insomma u għitlu. Tifel tiegħek. Tifel tiegħi. Għitlu ma nistax indum ħafna speċi ħaniġi, ġejt mort fiħdeħ u hekk. U hekk meta kien hemm dak il-ħin għallu issa jgħaddilek speċi inti all right. Fehmtu. Jisek tara li speċi jgħidlek għax tipo mhux se jgħaddili fimt. U dik bagħad Pero jien il-moment di tal-inqas jiena kif ta' illi nafu ħafna imma qatt ma nafu daqshekk kuntent jien il-Bjorn. Ġifieri. Qatt ma tafu daqshekk kuntent. Taqsillu. Nafu żmien meta kellu perjodi żmien korroħ u kollox, kellu perjodi żmien tajbin fis-suċċess fil-business li kienet jagħmel, kellu ħajja kienet kollu minn kollox, però qatt ma nafu kuntent daqsillu. Il-fatt li huwa pożittiv daqshekk minna u li qed joħroġ ħafna ġid, ħseb li tara l-ammont ta' nies li rnexxielhom jiġbruhom, ħafna minnhom żgħażagħ li kulħadd għandu l-ħajja tiegħu li qed jiddedika tara sempliċement il-grupp kif nikkomunikaw flimkien timmissja sija ma tħares lejn il-messaġġ tara mit-messaġġ mill-ewwel ġifieri l-ammont ta' enerġija li rnexxielu jiddaħħal f'daw il-grupp u ta' barra minn ma naħsibx li kulħadd forsi ikun qed jgħin b'xi mod imma ma naħsibx li dak li qed jagħmel u tal-inqas jien ma naħsibx li kapaċi nagħmlu. Fil-fatt. Mela, kien il-bidu ta' 2012 u
ilma mi kulx jien toħroġ bdiet taqa'. U daqqa tikser ida, u daqqa tikser siqa, u daqqa tikser il-kustili. U fl-aħħar iddeċidiet li tmur għand it-tobba. Biex badan, imma finalment ir-riżulta li. Ir-riżulta li kellha l-ALS. Kienet taf. Kienet taf għax kienet fittex ħafna fl-internet. Kienet tħobbu l-kompjuter, kienet tagħtu il-sintomi li qed tħoss u ovvjament l-internet ħajtik minn xi ħadd għaddi. U kienet tgħidilna jistess, sara, issa wasaltaw, issa wasalt biex ngħaddi minn dak il-fażi. Tgħaddi dik il-fażi, issa wasalt biex. Pereżempju. Eżempju, l-ewwel ma bdiet saqajja, u mbagħad bdew idejja. Finalment ġiet kif qal Bjorn paralizzata kull ma ċaqla għajnejha biss. Spiċċat la tista' titkellem, la tista' tiekol biex tiekol bil-pipe dirett għal ġol istonku u tiekol minn speċi ta' drip u tiċċaqlaq nikkomunikaw bl-għajnejn. Hekk spiċċat. Kienet tgħidilkom, ma kienet tkellimkom. Kienet tkellimna permezz ta' ktieb, kellha ktieb fin-nofs kellu toqba dal-ktieb u kien ikollu phrases żgħar, kienu jkunu koloriti. Inti minnaħa qed tara ċertu phrases, inti minnaħa l-oħra qed tara l-istess. Mela hawnhekk għandek il-phrases bil-kuluri. U mbagħad ikollok il-kulur, eżempju blu, aħmar, aħdar. X'kienet qaltilkom? X'kienet li tiftakar? Lejlit li ħallietna morna narawha jien t-tifla u aħna ħirġin għamlet inna sinjal. U t-tifla qabdet il-ktieb, dal-ktieb, u bdiet tqalleb il-pages. U mbagħad għamlet ilha sinjal biex tieqaf ċertu page. U ħarset lej frażi. Il-frażi kienet tgħid I love you. U dik kienet l-aħħar li rajna minn għandha. U kif smajt bi Bjorn? Kif smajt bi Bjorn, ħadd ir-ruħ tejja fl-aħħar inqala xi ħadd għax li qed jagħmel Bjorn xtaqt nagħmlu, ma kontx naf minn fejn sa nibda, ma kontx naf x'għalluna ħansir. U tlajt is-sema. Jien għalija Bjorn huwa Kristu modern għax qed jagħti ħajtu għal ħadd ieħor. M'hemmx biex nispjega. Persuna ta' dik l-età flok tmur tgawdi. Tiddedika ħajjita biex min ġej warajha, u jaf li m'hemmx tama għalih, imma min ġej warah hemm ċans u għandu tama. Jien għalija ma tistax tkun ikbar minn hekk. Ifimni, hemm ċertu teknoloġija li qed nippruvaw inkomplu niżviluppaw ukoll biex meta tiġi fi stat ta' paraliżi komplut ikollok alternattiva ta' kif tista' tkompli tikkomunika mal-bqija ta' soċjetà ma ta' madwarek. Ma tkunx tista' titkellem, ma tkunx tista' tiċċaqla. Prattikament tiġi fi stat paralizzat kompletament li diffiċli tikkomunika. Hawn mezzi oħra kif semmejt Silvana tipo b'kodba, eċetera. U però dawn il-mezzi ta' teknoloġija iktar avvanzata li tuk iktar faċilità. Aħna bramel tal-ilma mhux hekk u kulħadd jitħaw u issa għandna realtà. Dak il-bramel kollha kienu għal persuni bħal Bjorn u bħal mama ta' il-ħaġa mhix xorta mhix daqshekk rarissima ġifieri, għaw bosta każi, fil-fleta tiegħi hija xi ħaġa super rari. Fleta tiegħi hija verament wieħed kull 5 miljun. It-tip li għandi jiena u l-leta tiegħi hija verament inserta biex tinżel fuq, ifimni. Però fimni trid tara wkoll mill-aspett li ieħor li forsi kien hemm raġuni għalfejn ġiet fuq, allura nipprovaw noħorġu. Ma jifhimni raġuni. Jkun hemm 5 miljuni u tkun int. Jista' jkun hemm raġuni. Kont daqsxejn beżżuli fimni tu sejdilist, jiġifieri. Li waqgħet fuq ovvjament. Issa kien provajt irbaħ il-lotterija u nexxieli bil-maqlub. Jiġifieri ovvjament hija xi ħaġa
ferm dak, u biex tiġri fuq hekk tkun daqsxejn sfortunat. Però fimni minn kull ħaġa nistgħu nestrapolaw xi ħaġa li tista' tkun pożittiva. Ħaġa importanti. Għax meta sirt naf l-iktar ħaġa li nkwetatni li ma rridx nispiċċa f'dik is-sitwazzjoni, ġifieri li tiġi paralizzat kif spjegajtu sew intom. U li xtaqt li tidħol hawn Malta l-awtanazja, ġifieri biex ma nispiċċax hekk. Jien mhux ħankun kontra min ma jridx jagħmilha, ma jagħmilix min ma jixtieqx jagħmilha, ma jien żgur ma rridx ngħix hekk. Ġifieri għalhekk ġejt hawn. Żgur mhux biex in-nies biex forsi nagħmel pressure tidħol dik il-liġi. Marli, inti kif tħares Nara il-professur Stephen Hawking, f'dak l-istat li kif ħafna jafu minnu għal-professur Stephen Hawking, huwa stat tal-biża, tipo ma trid tara l-ebda persuna f'dak l-istat, ġifieri ovvjament hija xi ħaġa diffikultuża. U ovvjament kont naħseb li jekk niġi f'dak l-istat li qatt ma immaġinajt li tista' tiġi dik il-ħaġa m'hemmx sens għalfej tgħix possibilment għax hija sitwazzjoni vera diffiċli. Però mill-istess persuna wkoll tallimt li meta jkollok skop sens għal-ħajja tiegħek tipo anke f'dak l-istat tista' tagħmel xi ħaġa, tista' tagħmel xi ħaġa tkun pożittiva lavor qiegħed hemmhekk. Min naħa l-oħra xorta nemmen li kull persuna eventwalment għandu jkun liberu li jagħmel id-deċiżjoni tiegħu u jekk jiena nixtieq inkompli ngħix u li jiena determinat li ngħix u anke f'dak l-istat lest li rrid nagħmel xi ħaġa b'ħajti, xorta persuni li forsi huma f'dik is-sitwazzjoni diffiċli għandhom ikollhom eventwalment id-dritt li jiddeċidu huma u mhux jiena tipo x'jagħmlu b'ħajjithom. Okej, jiena